Fil-Birgu, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar miżuri soċjali għal persuni b'żabilità li se jitwettqu jekk il-Partit Laburista jingħata il-fiduċja fl-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li ġej. Gvern Laburista ġdid se jkun qed jgħin lil persuni b'żabilità li għandhom il-fuq minn 18-il sena li se jibqgħu jiggwadanjaw mir-rifużjoni tat-taxxa kif ukoll mal-pjan li nħoloq budget personali għal dawk l-individwi b'żabilità li jirrikjeduh. Spjega li dan il-budget personali se jkopri fondi biex persuna tilħaq il-milji tal-ħajja tagħha skont l-individual support plan tagħha. Il-mod ta' kif se jaħdem dan il-personalized budget plan huwa illi l-esperti se jaraw il-ħtiġijiet tal-individwu jew individwa, l-aspirazzjonijiet, u mbagħad ifasslu dan il-programm finanzjarju, ġifieri qed nitkellmu budget individwalizzat għal kull individwu, biex jiżguraw illi l-ħolma u l-potenzjal ta' dak l-individwu jew l-individwa ikunu jistgħu jintlaħqu. Għalhekk il-ħolma tiegħek il-proġett tagħna. Dan fil-waqt li t-tieni proposta li ħabbar il-mexxej Laburista il-Gvern Laburista ġdid se jirdoppja l-għajnuna tal-first time buyers għal persuni b'żabilità severa minn 10,000 euro għal 20,000 euro. Hawnhekk Dr. Abela spjega kif l-iskema tal-ġims b'xej għaż-żgħażagħ se tiġi estiża. L-iskema tal-ġims b'xejn se nkunu qegħdin nifirxuha wkoll biex tapplika għal dak li għandhom Parkinson's disease, għal dak li għandhom l-Alzheimer's ukoll u numru ta' kundizzjonijiet oħrajn li se nkunu qegħdin inħabbruhom u hemm fejn verament tara illi minn dan l-idejat tolqot numru ta' nies imma aħna lina jekk tolqot persuna waħda tittamilhom għax iġġib din id-differenza. Sattant preferenza għat-tnedija tal-Pjan Nazzjonali għas-settur tal-enerġija imħabbar għal konsultazzjoni pubblika l-ħamis filgħodu, il-Prim Ministru fakkar fid-differenza bej pajjiżna u bej pajjiżi oħra, primarjament fejn jidħol il-prezz tal-enerġija u s-sigurtà tal-provista fejn semma kumpaniji tal-ajru li sansitra m'għandhomx provisti biżżejjed. Iżda pajjiżna, grazzi għal politika ta' Gvern Laburista, qed igawdi minn sigurtà tal-provista bi prezz stabbli, differenti wkoll għal dak li kien esperjenza pajjiżna fl-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista li qolla il-kontijiet tal-enerġija. Hawn Dr. Abela nnota kif il-politika li ħaddan il-Partit Nazzjonalista baqgħet l-istess, dik kontra s-sussidji. Il-Prim Ministru ma naqas milli jitkellem fuq l-investiment li jembarka fuq Gvern Laburista brabta mas-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Dan l-investiment jikkumplimenta dak li sar fejn tidħol il-provista tal-enerġija. Dr. Abela innota tħabbira li saret bħala parti mill-Pjan Nazzjonali biex pajjiżna ikollu it-tielet interconnector, mezz ieħor biex pajjiżna ikompli jiddiversifika l-enerġija tiegħu.